festa tal-lum tlaqqana ma' familja li kellha problema, kellha diffikultà. Problema li fi żmienna hija attwali ħafna. Il-problema tal-infertilità, kemm koppji, kemm familji, kemm irġiel u nisa jinkwetaw, ikunu preokkupati minħabba li jkun hemm din id-diffikultà tan-nuqqas ta' preżenza tal-ulied fil-ħajja tal-familja. U dawn iż-żewġ minn nies ġusti, Elisabetta u Zakkarija, ġusti fil-fatt in-nies għalihom kienu jgħidu ma kif jista' jkun dawn ġusti, dawn tajbejn u għandhom din il-problema, għandhom din id-diffikultà, iwa kellhom din id-diffikultà, din il-problema. Dawn talbu lil Alla u talbuh bil-ħerqa. U il-Vanġelu jgħidilna illi Alla tawhom wield, tawhom lil Ġwanni, lil dan it-tifel li mbagħad sar żagħżugħ, raġel, u l-istorja tiegħu il-koll nafuha. Imma taħsbu intom illi meta Elisabetta u Zakkarija kellhom lil Ġwanni id-diffikultajiet tagħhom waqfu, taħsbu intom li ma kellhomx aktar problemi, aktar diffikultajiet fil-ħajja tagħhom? Jien nassigurakom li il-diffikultajiet mhux naqsu imma żdiedu. Żdiedu. Żgur li immaġinaw it-tnejn li huma Elisabetta u Zakkarija kienu ġejjin mill-familja ta' saċerdoti, mill-familja ta' Aaron, it-tnejn li huma, żgur li immaġinaw li dat-tifel tagħhom se jkun saċerdot, se jkun qassejs. Jiena nimmaġina ma nafx, imma li Zakkarija diġà kien prepara xi ħaġa, forsi tal-ħwejjeġ, bħalma kienu jagħmlu il-familji fl-antejk għax iridu bil-fors li jkollhom saċerdot fil-familja. Forsi llum ma nippreparawx il-ħwejjeġ ta' saċerdoti, ma nippreparaw il-flettijiet, nippreparaw il-kontijiet il-bank, nippreparaw affarijiet oħra l-uliedna u nindirizzawhom, nagħtuhom direzzjoni b'xi mod bħalma kienu jagħtu fl-antejk. Jiġifieri biex ngħidu hekk ftit inbidlet l-istorja. Imma da x'jagħmel, dan flok saċerdot jaħrab fid-deżert. Jitlaq fid-deżert. Jaf kemm qalu n-nies daw tnejn minn nies ġejjin mill-familja ta' saċerdoti, it-tifel tagħhom suppost ikun saċerdot, għax hekk kienet bil-liġi ta' Mosè. Is-saċerdot skont it-tnissejl mhux bħalna skont il-vokazzjoni, skont is-sejħa, għalmenu hekk suppost. Imma skont it-tnissejl, jiġifieri missielek li tkun qassejs biex int tkun qassejs, u dak kellu dix-xortej u flok sar qassis sar xi ħaġa oħra. Telaq lejn id-deżert. Jaf kemm kienu qalu n-nies kemm bħalma jgħidu llum, bħalma ngħidu llum fuq xulxejn. Taħsbu intom li Elisabetta u Zakkarija solvew il-problemi kollha, anke meta forsi aċċettaw li dan binhom jitlaq daqshekk kmieni telaq kmieni fid-deżert. Jekk kienu minn familji ta' saċerdoti dawn kienu tat-tajjeb, serħu raskom. Kienu tat-tajjeb dakinhar. U da jaqbad jitlaq fid-deżert, jilbes il-ġild, jiekol l-għasel selvaġġ, bil-ħżiem ma qad jgħidilna l-Vanġelu u jipritka. Jipritka. Aħna nħarsu lejh b'mod sabiħ lil San Ġwanni llum, imma jippruvaw jidħlu ftejt fil-kuntest, fil-mentalità tal-familja tiegħu, ta' Zakkarija, Elisabetta. U tinnutaw li huma l-istess problemi tagħna, diffikultajiet tagħna tal-lum. U nistgħu nibqgħu sejrejn, problema waħda wara l-oħra, dan għalfejn qegħdin ngħiduh. Da qegħdin ngħiduh għax l-istorja tat-twelid ta' Ġwanni l-Battista tallimna xi ħaġa fundamentali, importanti ħafna. X'inhi? Illi x-xewqat tagħna qatt mhuma se jiġu sodisfatti għal kollox. Id-diffikultajiet tagħna qatt mhu se jkunu solvuti għal kollox, għalkemm ngħixu b'din l-illużjoni. Neħles minn din id-diffikultà ta' saħħa, imbagħad ma jkollix problema iktar. Ma ngħidix, imma nifhimha u nħossha, żgur. Għax kieku ngħidha u kieku konvint minna din il-problema l-kbira li għandi tispiċċa waħda mill-ħafna problemi li għad irid naffaċċja.
fil-ħajja. Imma din l-iktar importanti allura kważi tiġi l-unika diffikultà, l-unika problema li jien inkun qiegħed ngħix fil-ħajja. Imma għalfejn ikollna dawn ix-xewqat aħna fil-ħajja? Għalfejn ikollna dawn il-problemi u d-diffikultajiet li rridu nelbu fil-ħajja tagħna? Għalfejn? Għax aħna bnedmin veru. Għalfejn ix-xewqat tagħna, ix-xewqa li hemm fil-qalb tagħna kważi qatt ma tkun sodisfatta għal kollox. Għalfejn? San Ġwan jgħidilna għalfejn. Għax aħna magħmulejn l-ħwejjeġ kbar. Aħna magħmulejn biex niltaqgħu mal-persuna ta' Ġesu. San Ġwannu dak li jindikalna lil Ġesu. San Ġwannu dak li juri l-ħaruf ta' Alla lil Ġesu. Forsi l-qabża naqra kbira. Mix-xewqa l-infieq għax għandi marda, mix-xewqa li jkolli tarbija, għax m'għandejx, għax xewqa li jkolli lil Ġesu. Nifhem li l-qabża naqra kbira. U forsi mhux lakemm nagħmluha, insibuha bitqila, però jekk nirriflettu sew, jekk naħdmu sew fina fuqna nfusna, hemmhekk naslu. Hemmhekk naslu. Naslu biex nindunaw li aħna magħmulin għal Ġesu. Kemm sabiħa l-festa li qegħdin tagħmlu, kemm kbira l-festa li qegħdin tagħmlu, u hekk għandu jkun u hekk jixraq. Imma x'inhu l-iktar importanti f'din il-festa? Mhux x'inhu l-iktar li jogħġbok, x'inhu l-iktar importanti f'din il-festa? Importanti n-nar, sabiħ in-nar, mela lew għandu jkun. Importanti l-armar, sabiħ l-armar u għandu jkun. Importanti t-tiżjien fid-djar, sabiħ it-tiżjien fid-djar u għandu jkun. Importanti l-ħwejjeġ li nilbsu, sbieħ dawk u għandhom ikunu. Imma x'inhi l-iktar ħaġa importanti? Dawk kollha li semmejna huma parti minn dawk ix-xewqat illi qatt ma huma l-aħħar xewqa. Qatt ma ngħid jien x'in rajt nar sabiħ messa qalbi strieħet ma issa okej għal ħajti kollha. Qatt mhux se tagħmilha dik. Qatt mhux se tagħmilha. U tista' tkun xi tkun ix-xewqa li inti prova tissodisfa, li inti prova taqta'. Għaliex? Għax il-qalb tagħna magħmula biex tiltaqa' ma' Ġesu. U allura l-iktar mument importanti tal-festa kollha kemm hi u l-Ewkaristija, l-quddies li jsir. Il-quddies l-iktar importanti. Dik drajni għana fuq blamment. Il-bieraħ il-lowma dal-istiqwa. Dik l-iktar importanti. Dik l-iktar importanti. Ħafna drabi aħna dak li hu l-iktar importanti nidentifikaw ma dak li hu l-iktar uniku u rari. Però fil-fatt dak li hu l-iktar importanti u dak li hu komuni u sempliċi. Il-qalb tiegħek tħabbat kontinwament. Il-naqqas tinduna bija ma tagħtix kasa sakemm ma tikx fastidju. In-nifs tiegħek dieħel u ħireġ minn ġom nifsejk. Illi ma tagħtix kasu. Dak hu l-iktar importanti, l-iktar affarijiet sempliċi u komuni. U dan tallimulna l-familja ta' Elisabetta, Zakkarija u Ġwanni. L-ismijiet ta' dawn in-nies. Zakkarija. Xi tfisser il-kelma Zakkarija? Il-kelma Zakkarija tfisser Alla jiftakar. Imma tip ta' tifkira differenti minn kif naħsbu aħna u minn kif nifhmu aħna. Interessanti ħafna dan il-verb, dan is-sostantiv, dan in-nom fl-Ebrajk. Il-kelma Zakkarija, Alla jiftakar mhux fil-passat. Imma t-tifkira ta' Alla jħajja jippreżenti. Tantu hekk illi l-istess kelma Zakkarija, Zakar, hija il-mod ta' kif illum tisejħu raġel. Raġel huwa Zakar. Raġel. Maskili. Ir-raġel ta' Alla jista' jfisser ukoll Zakkarija, mhux biss Alla jiftakar. Imma għalfejn din l-identifikazzjoni bejn dawn iż-żewġ tifsiriet? Għalfejn huma marbutejn dawn iż-żewġ tifsiriet? Ħanejdilkom għalfejn. Għax f'kull wieħed u f'kull waħda minna, f'kull bniedem li jeżisti u jgħix, hemm it-tifkira ħajja ta' missieru. Hemm it-tifkira Zakar, tifkira ħajja ta' missieru maskili, il-mejl.
il-raġel. Kull wieħed u kull waħda minna inġorru t-tifkira ħajja dik iż-żerrija tal-missier tagħna, ta' missierna. U allura kull wieħed u kull waħda minna mhux tifkira ta' xi ħaġa tal-passat, le. Imma hu tifkira ħajja, tifkira preżenti. Din tfisser il-kelma Zikkaron, Zakar, Zakkarija. Elisabetta, xi tfisser il-kelma Elisabetta? Elisabetta jfisser Alla jżomm il-weda. Eli Sheva. Jew inkella Alla huwa seba. Sheva. Kważi l-istess kelma tagħna. Alla jżomm il-weda. Jew Alla huwa seba. Sheva, Xabat, is-sibt, in-numru seba. X'għandhom x'jaqsmu l-weda man-numru seba? Ħafna għandhom x'jaqsmu. Bħalma għandhom x'jaqsmu it-tifkira mal-maskejl f'Zakkarija. Kejf? Alla jżomm il-weda b'mod sħiħ, b'mod perfett. In-numru seba' fiex ifakkar lill-bniedem? Fis-seba' tijiem tal-ħolqien. Fis-sħiħ, meta Alla lesta kollox, meta Alla għamel kollox, meta Alla jżomm il-weda b'mod sħiħ, mela l-weda u s-seba' ix-xabat flimkien. Imma Alla meta jiftakar din it-tifkira ħajja ta' Alla, Zakkarija, meta titwettaq din il-weda perfetta sħiħa ta' Alla, meta titwettaq? X'inhi? X'inhi l-weda ta' Alla? X'inhi t-tifkira ta' Alla? It-tifkira ħajja tiegħu x'inhi? Tafu x'inhi? Illi Alla jkun magħna, li Alla jkun miegħek, ikun miegħek ma' kull wieħed u kull waħda minna. U għalhekk l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw hija l-ogħla, l-aqwa, l-ikbar mument li jista' jeżisti fil-ħajja tal-bniedem. L-Ewkaristija. Din hija l-weda ta' Alla, din hija l-ħalfa ta' Alla, din hija t-tifkira ħajja ta' Alla. U Ġwanni l-Battista kif jidħol? Interessanti l-Vanġelu, kemm hu sabiħ il-Vanġelu. Il-kelma Ġwanni Joħannan, Alla li jagħmel ħnina. Ġwanni ifisser il-ħnina ta' Alla. Mena Alla jiftakar, illum jiftakar, iżomm il-weda, Alla jiftakar Zakkarija, iżomm il-weda Elisabetta u jagħmel ħnina magħna Joħannan, Ġwanni. Imma Ġwanni ma kienx biżżejjed. Għaliex? Għax Ġwanni urina lil xi ħadd li kellu jiġi warajh, li kien aqwa minnu, ġej warajja min huwa aqwa minni. Ġwanni sejjaħ lilu nnifsu il-vuċi, il-leħen, mhux il-kelma, il-leħen, jien il-leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert. Ġwanni sejjaħ lilu nnifsu il-ħabib tal-aros, mhux l-aros. Ġwanni jistqar fuq nnifsu li ma jistħoqlux, iħoll is-sandli ta' dak li ġej warajh. Ġesu. Ġwanni jgħid għalih innifsu li jgħammed bl-ilma, imma jiġi warajh ieħor li għammet bl-Ispirtu Santu, bl-Ispirtu Talla u bin-nar. U allura Ġwanni bħalma jiġri lili u lilek fil-ħajja tagħna, jurina li x-xewqat tagħna kollha kemm huma jindirizzawna lejn persuna waħda, lejn il-mulej Ġesu. L-istorja ta' Zakkarija, Elisabetta u Ġwanni l-Battista juruna li l-istorja ta' kull familja li hawnhekk, kull familji kollha li jeżistu fid-dinja, tilħaq il-qofol tagħha, tilħaq il-milja tagħha meta l-familja tiltaqa' tassew mal-persuna ta' Ġesu. Inkella jibqgħu x-xewqat, inkella jibqgħu l-bżonnijiet. Intom araw minn meta konna żgħar. Tkun għadek żgħar tixtieq tikber, ħalli mbagħad meta tikber tgħid żomm li pruvaw nżommu l-brejkiet li żmien, imma mbagħad ikun too late. Tkun tixtieq tmur l-iskola, imbagħad tispiċċa l-iskola tixtieq tibda taħdem. Imbagħad issib tfajla jew ġuvni u tgħid iwa nixtieq niżżewweġ, nixtieq ikolli dar. U inti minn għalik li kull darba ħatieqaf, kull darba se tilħaq stat
ta' beatitudni, ta' ferħ ta' għena, imma kull darba tinqala xi ħaġa. Imbagħad trid it-tfal, imbagħad inkwetat fuq it-tfal, imbagħad inkwetat fuq it-tfal ta' tfal, imbagħad inkwetat fuq saħtek. U nibqgħu sejrejn. Ġwanni li jindikalna x'imkien ieħor is-sodisfazzjon tal-veru ferħ tagħna, x'imkien ieħor il-fulfillment tal-umanità tagħna, mhux fina, f'Ġesu Kristu. F'Ġesu Kristu. U interessanti ħafna nispiċċa bija. Illi Ġesu fl-aħħar ċena, aħna għedna l-iktar ħaġa importanti tal-festi l-Ewkaristija. Fl-aħħar ċena Ġesu li l-apostli tiegħu jgħidilhom kelma. Għamlu dan tifkira tiegħi. Tafu kif inej bl-Ebrajk din il-kelma? Zikkar, zikkaron, Zakkarija. Għamlu dan tifkira tiegħi. Tifkira ħajja tiegħi. Ħankun preżenti jien fid-dinja qed jgħid Ġesu. Permezz tas-sagrament tal-Ewkaristija, kif kull wieħed u kull waħda minna aħna sinjal ħaj tal-preżenza tal-missier tagħna. Tal-missirijiet ta' qabilna. U Ġesu huwa sinjal ħaj ta' din il-preżenza f'nofs il-Knisja. Għamlu dan tifkira tiegħi. U allura dak li qegħdin nagħmlu mhux tifkira tal-passat. Maħniex infakru l-passat, le. Imma dak il-passat qiegħed isir preżent. Tifkira ħajja, ħajja. Allowt il-kelma tifkira jew memorjal differenti ħafna minn tagħna. Meta jiċċelebraw l-ikla tal-Għid li f'nofsa Ġesu waqqaf l-Ewkaristija. Il-lowt ma jgħidux missirijietna ħarġu mill-art tal-Eġittu, le. Ma jgħidux hekk il-lowt. Imma jgħidu jien kont il-sejr skjaf taħt l-Eġizzjani. Jien illum il-sejr skjaf tal-Eġizzjani, illum. Jerġgħu jgħixu il-lowt dak li jgħixu missirietom fil-passat bħalli kieku qegħdin jgħixuh illum. U għalhekk il-lowt u aħna nafu għax nisemgħu fl-aħbarijiet. Għalhekk il-lowt għandhom sens ħafna differenti minn tagħna ta' xi ġifieri tiftakar. Tiftakar. Araw x'jagħmlu kull 27-28 ta' Jannar biex ifakru x-Shoah, il-jum li fih ħarġu l-aħħar priġunieri permezz tas-soldati Russi mill-kamp tal-konċentrament ta' Auschwitz. Għal-jom u jum li għadhom jgħixuh sal-lum bħala jum tal-liberazzjoni tagħhom imma, mhux ta' missirietom, tagħhom. Għax għal-jom it-tifkira iħajja, zikkar, zikkaron. U f'dan il-kuntest Ġesu waqqaf l-Ewkaristija. L-Ewkaristija mhijiex tifkira ta' xi ħaġa tal-passat, le. Ġesu fehem, ried. U l-apostli hekk fehmu li kull darba li tiġi ċċelebrata l-Ewkaristija jerġa' jsejr, jerġa' jiġġedded, jerġa' jseħħ dak li ġara fl-aħħar ċena. U dak li ġara fl-aħħar ċena ma kienx għajr prefigurazzjoni, figura minn qabel ta' dak li kellu jiġri fuq il-Kalvarju. Ġesu li jmut fuq is-salib u li jqom. U hemmu il-fulfillment, hemmi l-milja tal-umanità tagħna, ta' kull wieħed u kull waħda minna. Għalhekk lil San Ġwan ħafna drabi nippreżentahu bis-salib jew bil-ħaruf, il-ħaruf tal-Għid li huwa Ġesu Kristu maqtul. Għalhekk San Ġwan juri b'subajh is-salib u l-ħaruf. Mhux lil Zakkarija jew lil Eliżabetta qed jurihom dawk, imma lili lil kull wieħed u kull waħda minna. Illum. Il-mulej jatina. Illi nifhmux biss is-sens tax-xewqat u tan-nuqqas ta' serenità tagħna. Ħafna drabi n-nuqqas ta' serenità tal-qalb tagħna mibnija ma' xewqat mhux maqtuwa, ma' problemi, ma' diffikultajiet. Il-mulej irid jurina mhux biss dan is-sens xi ġifieri tas-sew li ma nkunux sew umanament. Imma wkoll irid jurina fejn hi s-soluzzjoni. Il-mulej irid jurina fejn hu s-sodisfazzjon veru tal-umanità, tal-ħajja tal-fidi tagħna, fejn hu verament. F'Ġesu Kristu. F'Ġesu Kristu ħaj f'nofsna, b'mod speċjali fis-sagrament li qed niċċelebraw l-Ewkaristija.